Dan l-aħħar snin il-poplu Malti Wawċi kien imdorri li wara l-ewwel baġit tal-gvern wara elezzjoni ġenerali ikollu baġit li jkun ta' swat fejn il-gvern jinsa dak li jkun wieħed u jġib l-iskużi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat għal dan meta indirizza il-laqgħa ġenerali annwali fiċ-ċentru Laburista fir-Rabat Għawdex. Il-Prim Ministru żied jgħid li matul is-snin gvernijiet nazzjonalisti jżidu t-taxxi fost oħrajn l-income tax, il-VAT minn 15% għal 18% u anke l-bolla. Wara ħafna snin għall-ewwel darba il-poplu kien sorpriż għax il-gvern żamm kelmtu għax permezz ta' dan il-baġit beda jiġi mwettaq dak li mwiegħed qabel l-elezzjoni. Il-Prim Ministru qal li dan il-gvern għandu pjan u strateġija. Il-Prim Ministru tenna li dan il-gvern qed ikun konservattiv, kawt bil-għaqal u qed jimxi pass pass ħalli iniżżel id-deficit taħt 3%. Minkejja l-ispekulazzjonijiet li dan il-gvern kien ser idaħħal taxxa fuq id-djar, fuq drenaġġ u fuq postijiet ta' villaġġjatura, dan il-budget ma daħħal l-ebda taxxi ġodda. Il-Prim Ministru Muscat fisser kif is-sena d-dieħla se jiddaħħlu miżuri u inizjattivi ġodda li mistennija jżidu tħul b'21 miljun euro, iżda l-poplu se jgawdi minn dan il-budget b'60 miljun euro. Meta rrefera għal kritika tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil dwar il-budget, il-Prim Ministru Joseph Muscat sejjaħ il-kalkoli li jagħmel Simon Busuttil bħala infantili. Għax din iż-żieda daħħal il-flus li ħajħallsu l-banek bħala taxxa. Il-flus li ħajħallsu tas-servizzi finanzjarji bħala taxxa. Daħħal il-flus li ħajħallsu tal-gaming bħala taxxa u dak alla jbierek għasamhom ras imbras fuq il-pensjonanti, fuq iż-żgħażagħ, fuq min jaħdem, kif tista' tagħmel kalkulu bħal dan? Il-Prim Ministru fisser kif il-gvern żamm kelmtu u fil-fatt naqqas it-taxxa għal min kien iħallas bir-rata ta' 32% issa se jħallas bir-rata ta' 29%. Tneħħiet l-income tax għal min jaqla l-minimum wage u se jiġi frankat 75 euro f'taxxa lil familji f'faxxa fin-nofs. Il-Prim Ministru Muscat qal li dan il-budget jippremja lil min hu biżżel u semma kif part-timers se iħallsu taxxa ta' 15% fuq l-ewwel 10,000 euro li jaqalgħu u mhux fuq l-ewwel 7,000 euro kif kienet qabel. Il-budget huwa wieħed li joħloq ix-xogħol fejn daħlet l-idea ta' apprentistat. Il-gvern se jagħti għajnuna ta' 1200 lil kumpaniji li jħarġu lil dawn apprentisti. Il-Prim Ministru semma kif 350 żagħżugħ jistgħu jieħdu taħriġ permezz ta' investiment ta' 2 miljun euro min-naħa tal-gvern biex dawn jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Il-mexxej Laburista taħjil ta' programmi speċifiċi għal Għawdex fejn kumpaniji ser joħolqu xogħol f'Għawdex għall Lawċin u ser jingħataw sussidji. Il-Prim Ministru sostna li ser tingħata aktar għajnuna lin-nisa li jidħlu fid-dinja tax-xogħol fejn fost il-miżuri koppja tista' tiddikjara d-dħul flimkien filwaqt il-qlieħ tal-mara mhux ser titħallas taxxa fuqu. B'din l-inizjattiva il-familji ser jiffrankaw 800 euro f'taxxa fis-sena. Il-Prim Ministru semma l-weda ta' Child Care Centers. Mis-sena d-dieħla meta ġenituri jaħdmu it-tnejn li huma jew anke fil-każ ta' single parent li toħroġ taħdem jew li joħroġ jaħdem. Iva, it-tfal ħajkunu qegħdin jistgħu jingħataw child care b'xejn. Barra minn dan il-gvern ser jibda jagħti lura l-VAT fuq reġistrazzjoni tal-karozzi, filwaqt li ser jibda jagħti bonus ta' 300 euro lill-anzjani minn 75 sena flok minn 78 sena. Koppji żgħażagħ se jibbenefikaw mit-tneħħija tat-taxxa tal-bolla fuq l-ewwel proprjetà li jixtru. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar iċ-ċittadinanza b'investiment u qal li n-nies ta' kalibru jistgħu jersqu lejn pajjiżna u joħolqu x-xogħol. Waqt iddeskriva l-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni bħala waħda negattiva u ta' paniku, il-Prim Ministru qal li l-Gvern m'għandux jaħbi fuq dan il-programm taċ-ċittadinanza, qal li kieku kellu xjaħbi kif qed jgħid il-Partit Nazzjonalista, żgur li ma kienx jaħtar lil Godwin Grima li sa ftit żmien ilu kien il-kap taċ-ċivil taħt Gvern Nazzjonalista. Il-Prim Ministru mexxej Laburista temm id-diskors tiegħu billi qal li permezz ta' dan l-ewwel budget il-poplu serraħ rasu għax dak li ġie mwiegħed beda jitwettaq u bekk Malta se tkun aktar b'saħħitha u aktar ġusta.